Nanna kola, mur l-iskola, ġib is-siġġu u ibda ola, ġib il-pinna u l-klamar, ħalli mpinġu rastaħmar. Taqbila nostalġika li tfakkarna fit tfulitna, fi żminijiet ta' meta l-koll kemm aħna konna fuq il-bank tal-iskola. In-nanna kola hija tip ta' ħanfus. L-iktar waħda komuni hija dik ħamra bit-tikki suwed, iżda ta' min jgħid li hawn ħafna tipi ta' nanna kola. Hemm ukoll dawk sofor bit-tikki suwed u suwed bit-tikki ħomor. Dan l-insett żgħir għandu rwol importanti fl-ekosistema ta' pajjiżna għaliex joħloq bilanċ bejn il-pjanti. Iżda għaliex dawn in-nannakoli kull ma jmur iż-żmien bħal donnom qed jisparixxu. Bilan li jaħsad il-frott, il-bniedem jitfa' bex velenus fuq il-pjanti. Konsegwenza ta' dan imutu ħafna insetti fosthom in-nannakoli. Kien wara snin ta' bex kontinwu li dan l-insett sparixxa minn fuq wiċċ l-għeliq Maltin u Għawċin. U jekk xi darba kienet ħaġa komuni li tara nanna kola, illum il-ġurnata saret xi ħaġa rari. Xi ħadd li jrid ikollu l-inizjattiva illi jibda ikabbarhom dawn fil-magħluq. Hemm proċess ta' xikkelli tiegħhom biex jimmultiplikaw u mbagħad ovvjament meta jkun hemm in-numru fi kwantità ikun jista' ibieħhom jew jqassamhom jew jintelqu fil-salvat biex bekk. Kien propju għalhekk li ħafna pajjiżi bħal Belġium ħarġu bl-idea ta' studju xjentifiku biex jibdew ikabru n-nanna kola ta' pajjiżhom. Dan ikun ifisser il-protezzjoni tal-insett, inqas flus moħħlija fuq riżorsi ambjentali u inqas ħsara fuq l-ekosistema.